Fisem id-Dipartiment tal-Malti nilqakom għal din it-taħdita dwar it-tradizzjoni orali, dan huwa proġett li issa qiegħed fit-tielet sena tiegħu u Rita Saliba li se titkellem illum hija membru fit-tim li qed imexxi dan il-proġett. Ma' Rita hemm ukoll li huma preżenti Dr. Michael Spanjol, hemm Daniel Bezzina li qed jiffilmja u li jiffilmja kull waħda mit-taħdidiet li nagħmlu biex imbagħad intellaw kollox fuq YouTube għal min ma setax jattendi, hemm Janika li tagħmel ħafna mix-xogħol ta' organizzazzjoni li ma jidhirx u li qed tagħmel ir-riċerka hi wkoll u hemm nies oħrajn fosthom il-Professur Manuel Mifsud. Rita l-proġett tafu sew ilha involuta fih mill-bidunet u din it-taħdita hija tista' tgħid l-ewwel waħda tax-xorta tagħha. Għaliex fiha għall-ewwel darba se jkun għalih xi ħadd li se jirrakkonta il-ħrejjef li semma fit-tfulitu, imma fl-istess se jkollok ukoll dik l-analiżi jew dik il-ħarsa. Mhux bil-fors ta' xi ħadd li studja dan il-qasam b'mod akademiku, imma ta' xi ħadd li għandu mħabba kbira lejn dan il-qasam tal-ħrejjef tradizzjonali u li jista' jara wkoll il-funzjoni ta' dawn il-ħrejjef f'soċjetà li qed tinbidel brata maġla li daħlet f'dinja diġitali, imma li tirrispetta wkoll l-eru u l-wirt tagħna. Rita hija kittieba magħrufa, kittieba li tikteb għal tfal, tikteb għal kbar, tikteb għal żgħażagħ, tuża ġeneri differenti, tuża l-poeżija ma speċjalment il-proża u għandha ħafna esperjenza wkoll fi proġetti foqsma differenti tal-kultura ma speċjalment fil-letteratura apparti li tpinġi. Għaldastant, fissem id-Dipartiment tal-Malti nirringrazzjata għax-xogħol li qed tagħmel fih dan il-proġett, xogħol li ħafna drabi naturalment ma jidhirx, imma anke nirringrazzjata li oġobha taċċetta l-istedina tagħna li tagħmel din il-preżentazzjoni u nirringrazzja wkoll il-Klabb Kotba Maltin li kull darba li konna taħdita joffri għotja ta' kotba lil min ikun tkellem waqt is-sessjoni. U ninkoraġikom ħafna biex ittelfu lil Rita bil-rakkonti tagħkom, bil-kummenti tagħkom, bil-osservazzjonijiet tagħkom. Rita, nassigurakom bħal dejjem tieħu gost ħafna. Grazzi Dr. Grima, l-introduzzjoni vera sabiħa. Vera ma niddejjaqx jekk waqt it-taħdita twaqfuni, anzi aħjar tkun qisha diskussjoni. Wara l-introduzzjoni ħallini bla nifs. Nista' nibda mill-bidu tar-rakkontar tiegħi, nista' nidħol fis-suġġett mill-ewwel. Nista' ngħid li bdew minn kmieni ħafna r-rakkonti. Jieħdu forma ta' tħannina, għadni kultant niftakar dak il-ħoss biex norqod u ġieli l-anzjani net tal-familja kienu mhux jirrakkontawhom, kienu jkantawhom l-istejjer u jdaħluk qishom f'dik il-kalma. U dejjem b'xi allegorija jew xi messaġġ moħbi, dejjem b'morali qed ngħid jew tagħlima, jew kemm jien tifla brava, mhux mlewlijajni. Ħanaraw daqsxejn min kienu l-ewwel li bdew li di. Hemmhekk dawk ir-ritratti ġibthom biex nara daqsxejn l-ambjent li mill-bidu net trabbejt fih. Dik hija d-dar tal-bużnannu tiegħi. Ommi u missieri konna noqogħdu miegħu għal sena, issa kienet tradizzjoni tal-familja. Il-miżżewġin ġodda sakemm jisseteljaw f'dar ġdida joqogħdu għandhom għax kienet dar enormi. Tara Matthew. Ġibt il-naġa x'kienet dar, kellha l-mitħna, kellha l-imqawel, kellha ħafna kmamar u turġien bit-tara ċaj li meta bdejt nitfarfar naqra il-praspar u l-affarijiet li konna nagħmlu meta ta' tfal. U dik hija waħda mill-li tal-bużnannu. Il-bużnannu kien bil-barrieri, però bħalma jista' jikkonferma li Sur Camilleri, kull familja kellha l-eli tagħha u x'inhu il-mestier jew il-professjoni tal-kap tal-familja. Dak huwa l-bużnannu tiegħi, Giuseppe Zammit, li kellu l-barrieri, però kien jaħdem l-eli wkoll.
U din bintu in-nanna tiegħi. Marija Zammit li mbagħad saret Marija Mifsud. Naħseb vera l-ewwel kontributuri, jiena ma niftakarx, ta' sena ma niftakarx, però kienu jgħiduli ħafna li jiena għaddejt minnha meta tkun għadek ġenitur ġdid tkun għadek nervuż, meta kont nibki ħafna kien jidħol għalija u joqgħod jirrakkontali u jkantali, issa u ma kienx jaf skola. Però kien jaf ħafna stejjer. Għax imbagħad kienu jgħiduli tzijiet u għammi xi stejjer kien jgħidilhom nikantom l-istejjer. Però kellu ħutu tal-mużew, soċi tal-mużew. Jaf dawk ġabu stejjer u semaħħom minn hemmhekk għax hu titqis li orrajt kienu jmorru qudies, jisimgħu il-pritki kemm jaf jipritka l-potri u sejja, imma kienu jisimgħu bil-Latin. Għada minn fejn semaħħom. Isek beta tikber tibda tistaqsi mbagħad. In-nanna mbagħad kellha ftit tal-iskola. Kien hemm ħuta li kienu teachers, kienu għalliema, waħda minnhom kienet tal-mużew li mbagħad marret sorwa, allura ċerta irridu jkollhom ammont ta' skola biex jidħlu f'daw il-professjonijiet. U ħafna mill-istejjer bdew iġibuhom magħhom id-dar. L-istejjer television ma kienx jeżisti, imma kienu jġibu il-gazzetti. U dejjem jaqraw il-xuxin jew jirrakkuntaw x'ġara f'dak il-pajjiż u jiskantaw. Skont Oliver Frigieri aħjar naqradi peress li ħanikwota lilu fil-dizzjonarju ta' termini letterari jispjega l-allegorija bħala figurazzjoni li taħt it-tifsira letterali li tidher u li tinftiem kif inhi taħbi tifsira oħra, tifsira moħbija taħt sens differenti. Kollha kienu hekk meta kont żgħira l-istejjer jisom bidmir, jew oġġetti kienet tidħol maġija ta' ma iktar kien jidħol dak il-moral, jużaw l-annimali, jużaw oġġetti wkoll siġar. Dejjem hemm xi ħaġa tajba jew xi ħaġa ħażina, jew xi ħaġa il-ħażina titatta daqsxejn bit-tajjeb tal-oħrajn. Issa nista' niddeskrivi il-rakkonti modelli li bil-fom. Dejjem jirrakkontaw li qatt ma rrakkontaw li minn fuq ktieb, bħalma għamilt jien ma' tfal. Jew bħalma qed nagħmel man-neputija tmur tiġri ġib li ktieb. Tista' tkun ħlafa folkloristika dejjem l-istess karattri, jinqdew blużi ta' oġġetti u annimali. Jiena kont insejħilha fjaba l-iktar, dejjem kien hemm element ta' fantasija xorta volja bil-morali. Affarijiet dejjem jiġu eżaġerati u twissija jew biex noqogħdu kwieti jew jiġbaw minna biex iġaluna norqdu u ma nistaqsu iżjed u dejjem tispiċċa tajba l-istorja, dejjem tispiċċa b'xi tmiem ejja l-irwieħ spiċċat bit-tajjeb. Issa ħafna espressjonijiet li fil-lingwaġġ li daħlu kien jinvolvu annimali u anke biex isaħħu l-argument waqt ir-rakkont jew taħdid. Qalb tal-jun. Daw kienu jitalmuhom huma wkoll qisu ħaruf, kien kwiet qisu ħaruf u dejjem irridu ma kienx hemm stampi, però irridu qishom għaddejja stampa quddiem għajnejna bil-rakkontar. Oħrajn kellhom il-karattri bħala karattru ewlieni kienu annimali. Daw kollha mingħajr kotba. Issa insomma ħafna minnhom apposta kienu jdaħlu l-annimali. Serp jista' jkun li jirrappreżenta jisu mir-rakkont bibliku ġej, mill-ewwel rakkont ta' Adam u Eva, s-serp li daħaq bina, però jidħol ħafna wkoll fl-istejjer bħala l-ħażen, in-naġa dejjem il-ġwejda, il-pura, mal-ħaruf. L-jun għandek qalb tal-jun, jew kera kuraġġ tal-jun. Il-volpi kien hemm stejjer tal-volpi għax jissimbolizza ma' kakkerija jew irid jitħab dak li jkun, jew xi ħadd imqabbel ma' volpi. Issa volpi ma kellniex hawn Malta, imma ridna nimmaġinaw jew minn stampa. U laqas il-jun, eżatt, imma l-jun anke ta' tfal bħala stampa tara x'imkien. Il-kokka nassoċjawha mal-erf u kokka kien hemm barbaġan. Hemmhekk, ommi qed tgħidli kellhom barbaġan u kienu dejjem jaraw wara sad-dur.
il-ħmar miskin jidħol bħala ħmar isek ħmar, u jew kemm kien ħmar, dejjem jisu jaqla. Annimal binteled baxx. Iż-żiemel jidħol ukoll kien simbolu ta' saħħa, żbuħija, kont inħobbhom ħafna nistejjer fuq iż-żwiemel, kulħadd kellu żiemel qisu d-dar, anke nannu fil-mitħna kellu żiemel biex jaħdem bih, u anke ħafna drabi ta' skjavitu. Paris li u b'saħħtu. Il-ħamiema mbagħad simbol tal-ispiritwali dejjem hemm qisu konnessjoni ma' xi ħaġa biblika, xi ħaġa spiritwali, ir-rakkonti tal-anzjani net. Daw bil-fors li dan kunu nafuhom ta' Don George, ta' San George, biż-żiemel u Buċefalus li kien iż-żiemel ta' Alessandru l-Kbir li kważi jagħmlu Alla dan. Imma minn daw il-rakkonti qisu dejjem kont infittex kont naqra iktar ma bdejt nikber Sleeping Black Beauty, The Little White Horse, Dark Fury, isni bdejt infittixhom għax naħseb jiġu minn ximkien il-ġibda lej ċerti stejjer. U anke jekk ma tkunx istorja fittizja kont infittex fuq il-ħajjiet ta' żwiemel. Żwiemel kont nara ħafna. Issa il-ħmar mbagħad il-qudiem daw bdejt insibhom fil-kotba jiena stess. U dejjem niskant imma daw kif kien jafuhom kollox bl-amment, wieħed minnhom naħa li hemm il-ħmara dejjem taqla. Ġifieri hemm żewġ faċċati tal-ħmira, żewġ karattri, u żiemel l-arroganti dejjem jeqret li mobbi u l-ħmara dejjem titabba fl-aħħar mietet bit-tabbija. U żiemel kellu jibla kollox. U n-naħa l-oħra il-ħmar taħ karattru sidu, dawk iż-żewġ ġuvnotti qegħdin jgħadduh biżmien qed jgħidlek il-ħmar u r-raġel qed jgħidlu qed isellem lil-nies u tweġiba f'waqta. U dejjem meta bdejt ninfittixhom qisu għaddejt minna diġadi, daw kienu jgħiduhom li bl-amment kelma b'kelma, ċerti anke kliem, mbagħad niżilthom iktar għax ma xtaqthomx jintilfu. Dina kienet popolari ħafna tal-fenek u l-fekruna, għax dejjem jalmuna min jimxi bil-mod jasal kmieni. Baqgħet popolari din, tista' tgħid anke wara fi żmien tat-tfal tiegħi. Imma li kont dejjem infittex għax fi żmien ma kienx hemm kotba ta' tfal. Iktar kotba tal-kbar kien hawnhekk, forsi daw kienu tal-ġabra ta' ward kienu jaħasra għalina kif naraw daqsxejn ta' stampa volja mingħajr kulur, konna nieħdu r-ruħ. U meta bdejt insibhom, bdejt qisni qed nagħmel revision ta' xi ħaġa jien dejjem nisma'. Issa, ħrafa mhux ħajlulek dejjem ta' trid toqgħod brava, jekk toqgħod brava ngħidlek storja, jew ikunu qegħdin qaxru xi ħaxix, jew ġejjin mill-lalqa u aħna sejrin ngħidli storja, jew huma jaħdmu mina oħt in-nanna kien hemm moħra waħda li kienu jżommu għad-dar xebba. Dik enċiklopedija tal-istejjer kienet, bej li kienet tisma' taħuta. Di ma kienx tmur skola, kienu jżommu xebba d-dar, il-bużnannu romol kmieni kienu kien żammew waħda dejjem biex tieħu ħsieb familja numeruża. U mal-minġel kien hemm minġel mal-ħajt tqatta' l-ħaxix li ġabet mal-lalqa u tirrakkonta. Ħafna drabi kienu jkunu ta' qaddisin, ta' tfal li marru l-infern, ta' tfal li ma bdewx. U dejjem jibdew mela darba kien hemm. U tibda tiftaħlek triq jew nkella iqablu miegħek u dejjem biex tifla bil-malji bħal tiegħi, dejjem waħda bħali kienet tkun. U ta' ġganti, u il-ġganti kienu jidħlu issa jew forsi għax ma kien fini xejn, ma kollox il-kulħadd ġgant kont nara kemm qed jirkuntali. U nisa xwejħa dejjem xi mara xieħa bil-velu biex dejjem bil-misteru. Biex lilek iddaħlek u vera kienet ħallini bla kliem. Issa nkun tistaqsi ħafna. Għadni s'issa ma insomma. Issa, il-ħrejjef dejjem b'antiċipazzjoni ta' tagħlima. Jew tarani tiela u niżla dak it-turġin tal-ġebel. Ara ma jiġrilekx bħal, imbagħad bdejt qisu daħlu ċerti karattri bħal ċensu żatat qabel ma bdejt naqra fuqu, smajt bih.
U qisek ċensu żatat, kemm int preżentuża. Ma kontx ikun waħdi ta' kien hemm xi tziju miegħi jiġifieri dejjem perċimes imma minn taħt. Ara jġrilek ara jġrilkom bħannaċ ta' bendu, moħkom biex tagħmlu bħal ta' xulxin u dejjem daw l-espressjonijiet imma minn fejn kienu meta tikber tajt imma minn fejn kienu jġibuhom. U l-użu ripetittiv ta' kliem u kif bdiet l-istorja jerġgħu fakruk, kif jaraw, kellhom ċerta ħila biex iżommuk attenta. Tiftakar kemm kien hemm bniet. Tiftakar x'kien jismu dak ir-raġel li jgħidlek. Jew daħlu diskors dirett biex iktar jagħmluha huma ma kellhomx television, allura jibdew sejrin u taf x'qallu dik il-merħla, kollha tiegħek dik il-merħla xekli u jibdew dejjem jirrepetu u inti dejjem tiġġebbet l-istorja naħseb skont il-borma kemm iddum biex issir. U l-ħaġa li ġejt fiha meta kbirt li waqt ir-rakkonti dejjem intuża l-Malti standard miegħi. Qatt ma issa kien jitkellmu bid-djalett bejniethom. Però meta jduru lejna, dejjem bil-Malti standard. Isu jew kien hemm dik il-mentalità forsi li mhix edukazzjoni li tallem it-tfal bid-djalett. Anke aħna bejnietna tfal nilagħbu nitkellmu bil-Malti standard. U anke meta kienu jwissuna, taffira jelawi, rajtek il-qudies titkellem, rajtek il-knisja titkellem, ara ikun irrabjati li hemm bid-djalett joħroġ kollox, Jew nkunu qegħdin nimxu xi xjuħ jew għaddejjin it-tantaw xemx għaddejna mbagħad tisma' minn xi tieqa u ir-raħal kollu jqum biex jibdew jirrispondu l xi. U vera kemm misħutin u sejrin. Dawn li ltqajt magħhom fil-ġabra ta' Wart qatt ma kienu moqrija. U ħafna drabi wkoll kienu jgħidulhom ċerta kantilena. Anke daw speċjalment dawk li ma kinux talmu skola. Issa jew kienu jgħiduhomlhom u jridu jitalmuhom fuq il-bank tal-iskola u ma jitbandlu ishom qegħdin, però kienu jidħlu sew f'moħħhom. Oħrajn sibthom f'ta' Sertemi Żammit kitbiet sejru kitba oħra, dan sibtu f'bażar. U x'imdejt naqra l-istejjer anke ċerta kliem. L-aħwa dik qaltili l-istess kelma li hawn fil-ktieb. Daw ma ġabra ta' Wart, jiena lħaqthom, imma ma niftakarx ħafna minnhom. L-istejjer kont inħobb naqra u d-denfil ilħaqtu meta kelli 10 snin, l-aħħar sena tal-primarja. U mbagħad li hemm il-ktieb u ta' wara ħafna minnhom xaqra. Xar aħmar, moża xaqra. Xaqrija. U xaqrija. Batra ta' demba żgħir. Bramtu, aħna konna nżaw ħafna barmu, jew bramtu, jew bramtiela. Midliela, moża xara twil. Kitfejn huma l-ispallejn, tiftakar tafhom inti daw. U ħafna kemm rakkonti u kienu hemm kmieni ta' mal-paternoster, issa l-paternoster tal-ewwel kienet fl-4 ta' filgħodu għax lil-nannu lil-bużnannu konna jgħidulhom xi tqum tagħmel kmieni. Le, imma paternoster, kien jgħid li għax dak il-ħin ma tkunx daqshekk kesħa. Jew ma nafx jew isħab kienu forsi, jew tant kienu draw, jiena ma nix daqshekk koraġġuża ma nippruvajx fl-4 ta' filgħodu. Mejxa ejja. Mal-paternoster. U bat mal-paternoster, ma għalla sar immuniħu ta' Tzambit. Mux waħda naħseb. U Mejxa ta' Widni Għazar. U kollha sibthom hawn rġajt. Ġifieri xi ħadd irrakkuntalhom da u baqgħet stampata f'moħħhom dil-kelma. Malma baqgħet stampata f'moħħhom meta smajt ta' Charles Qasa naxru. Jiena fimta u sħabi taraha fimnija għax naxru għax ma kien hemm ħafna kaċċaturi u darba smajt li kien hemm naxru anke bil-xkubetta, darba naxru soldat Ġermaniż miskin. Niżel falqa u naxruh. Ana fimnija. Ma tfal tiegħi ħasbu li tonxor bil-labar tal-inxir.
U kienu jkunu anka fil-ħin adattat, fi żmien adattat, kienu ma ta' żmien il-ġimgħa l-kbira mod. Żmien il-lejt u żmien il-miliet mod. U meta kien jinqata' d-dawl xalata. Għax kien għajxaw l-lampa tal-petrolju, il-lampa tal-gas mhix l-istess. Ma tal-petrolju dik kienet tkun avventura sħiħa, nitolbu li ma jiftakrux li ġid dawl, għax jew nibdew nittantaw il-xuxin. U nibdew bil-istejjer nagħmluha maħna stess, bil-dellijiet, bil-liżarabja, teħe. U bad ħafna ġliet għax minn ħajta parsi ħajallaq il-ħaddieħor. Il-forom blidejn, sibt stampa. Ġieli kienu jkunu kattivi il-forom blidejn. U ħafna nkejja. Min kollox konna nagħmlu logħba u storja. Ġieli hemmhekk jiġi d-dawl tieqa' fehm l-istorja mbagħad u mbagħad dwejjaq mod ieħor. Dawn hemm ta' żmien. Ejja. Wara ħasel ħatorqod. Daw oħrajn l-istorja ta' Dickens ta' Scrooge. Ma kellniex kodba, però dejjem kienet tiġi rakkontata. Ma tant kienet twila li biċċiet kien ikollhom jirrakkontaw ilna. Però mbagħad kien l-Scrooge kien jidħol ħafna dak xħieħ u dak konna nqabluhom ma' nies. Jiena sibta l-istampa, però l-ktieb kien bla stampa dak iż-żmien. U tat-tfajla, tat-tifla żgħira li kesħet u mietet f'jum il-miliet imħabba li baqala sufarina waħda u ltaqat man-nanna. Daw tal-epoka, daw qisna nisimgħuhom kemm nisimgħuhom. Ma kienu jivarjaw ħafna, qatt ma kienu jivarjawhomna, mhux bħal meta kienet titmani kellna il-storja bejni u bejn ommi ta' ġakki u s-siġra tal-ful. U tant kibret di. Għaxin ma tantx kont nikol u dejjem titmani biex forsi u jew tikber biex forsi ndaħħal xi ħaġa f'ħalqi. U dejjem niskanta u nistaġeb u dejjem hemm ġgant fil-issiju ma kien fini xejn, ma dejjem fuq il-ġganti kienu jgħidu li. Issa, hawnhekk daħal il-ġgant tara, dejjem kienu ta' ċertu faxxin u dejjem impinġi bħala dak tal-biża, jikol in-nies, it-tfal tgħix kemm iħobbhom il-laħam ta' tfal. Għandu dejjem figura bla qalb, però ħafna drabi jispiċċa vittma tal-bniedem makak. Vojt minn ġewwa da. Jew moħħu vojt. Ħanna raw daqsxejn ta' wara sibt l-istampa niftakar fl-istorja. Issa daw kollha mill-immaġinazzjoni, ma kienx ikun hemm kodba jew stampa. Jiena almenu ma' tfal tiegħi aktar kont ngħidilhom bl-istampa milli ngħidilhom kliem. Dawn kien ikollna nimmaġinaw, nimmaġinaw dejjem ikraħ, dejjem kollu felul, ma' wiċċu, ma' widnejh. Li bqala s-siġra biex juri kemm hu b'saħħtu u mbagħad il-uman ħaddem rasu u beda jdawwar is-siġar kollha, qalu le taqqaċċathom li għax inkella ninkixef. U jista tibda ddaħħal daqsxejn dak is-sens, mela l-uman mhux billi żgħir. U mbagħad jidħlu anke il-bniet, it-tifla teqret ġganta ta' Manuel Magri. Din teliba l-ġganta u dejjem minnu tajt li anke meta jkunu qed jirrakkontaw mhux żewġ karattri daħlu jew karattru ieħor jew bħala xut. F'del każ innotajt li daħal il-missier biex juru n-naqqas ta' għal tiegħu. Speċi, alright, hemmhekk morru waqtaw minn hemm, morru tista' taqta' minn hemm u bagħad il-bniet waħda minnhom it-soppa miskina baqgħet lura ħatfitha l-ġganta. U tant kienu jimpressjonawna li anke mbagħad nibqgħu sejrin bihom l-iskola daw il-logħob jidħol meta qaltilha għid li appa biex ittellaħħam il-bir. Hux fl-aħħar qaltilha appa mela appa u l-ħabel skappa. Konna nilagħbu anke fil-bitħa tal-iskola. Nibdlu rwoli, minn ħajoqgħod il-ġganta, nerġgħu nibdlu għax inkella mhux veru. U nkella nispiċċaw ngħajru l-xuxin. Imma ħafna minn daw jien niżilti għax l-iktar waħda li ftakart, imma kien hemm frażijiet oħra li jew li niftakruhom jew li rrakkontawlna. U kienu jidħlu fil-logħob tagħna. Dejjem nirrextaw fil-logħob konna. Jiena mbagħad meta daħal id-denfil, però kien inna nisimgħu ħafna tal-ġgant li faċilment qarraq bih u hawnhekk l-iskarpan qabad ġebla wasara
ta' parsi ħareġ l-ilma minna flok it-trap. U dejjem il-ġgant iġibulna bħala fl-aħħar jispiċċa qisu baħnan. U nerbu s-saħħa fiżika. Mela, issa rokkont mill-bibja, mekka tiċċajtax. Mekka t-toqt kwieta, għax kien jiġu b'mod, irrakkontati b'mod metikolus, wara xixin, kronoloġikament, ġifiri, u sagru, Wara ma titnifis, għax jew tispiċċa, jew naġem dejjem il-bidu, l-istorja. Dejjem jidħol element ta' it-tajjeb jirbaħ u l-ubija jibħu dejjem fuq il-ħażen. Dejjem hemm element l-iktar li kienu jwerbruni kienu tal-Bibja Testament l-Antik, għax dejjem hemm il-kastigi, dejjem hemm xi rabja, dejjem ħajbat in-nar. Aħna dik li dejjem ħajbatu l-nar jiena ma batulna n-nar. Ħafna nar. U m'hemmx lokal varjanti. Le, x'in nibda nsaqsi? Le, niftakar anke l-istorja mdarba kont semmejta ta' Dunġor ta' San Ġorġ Istrina, għax ma rridx nemmen li jeżistu draguni jiena. Insomma, għamu li rwiefen kollha meta tlu da, se tkun xi wiża kbira. Dan huma eżempji mill-istejjer ta' Daniel u l-Iljuni, ġifieri daħlu l-Iljuni reġgħu. Is-sejħa ta' Samuel meta beda jgħatlu Samuel u ma kienx kienet il-vuċi divina. U ta' Mosè kien jirrakkontawhomna, tant kienet twila l-istorja ta' Mosè, ma jistgħux jgħidulna r-rakkont kollu, imma kienu jgħidulna episodji minnhom. Ta' meta sabuh mill-arqa, għalfejn semmew hekk. Dejjem biċċiet. Mbagħad hawnhekk jidħol naħseb il-privates tal-kappillan meta bdew deħlin il-films fuq il-liżar il-kbir. Hawnhekk setgħu jbidlu mbagħad naqra għax ir-rakkont beda jsir iktar b'dettall. Jiena The Ten Commandments rajtu meta kelli xi 17-il sena meta kien reġiġi Malta u kien hemm kumpless taċ-ċinema intela kellhom iġibu s-siġġijiet. Imma bqajt impressjonata għax ir-rakkont kien waqaf qisu fuq meta nferaq il-baħar u ntela bil-rawa din-naħa u bil-rawa din-naħa bajda kumma fin-nofs xott u lix u setgħu jgħaddu minnha dawn naħseb minn. Min jaf, Dazmin, naħseb kien jaddattaw għal dazmin, uħut u għawrat. Kienu jdu mużet minn 40 sena, ma kienu xie marru. U l-istess, il-Bibja ħadet forma ta' sess il-bidem, bid-dettalji b'kollox, xan zidu dettalji, xin ġarġaj bdejt niftakarom daw. Ben-Hur, kienu meta rajt Ben-Hur, rajtu darbtej ta' 7 snin u tarġajt ta' 17 sena. Imma niftakar kienu bdew imorru jarawh u jirrakkuntawlek biċċiet minnu, il-biċċiet ta' meta l-lebrużi fiequ u inti tibda tarhom fil-film u mbagħad kif ġew bil-make-up kollox. Daw mbagħad ġew il-ġlieda ta' Ben-Hur u Massala, iż-żwiemel ta' Ben-Hur kienu bojot, allura kif rebħu fuq is-suwed ta' Massala. Dik impressjonatni ħafna. Dirob kien hemm ta' Marcellino, ma niżiltux imma ta' Marcellino, dak kollha mill-films u mbagħad bdew jirrakkontawhomna, mbagħad bdejna narawhom anke fuq it-television. U eżempju ieħor ta' ix-xemx daqsxejn perswazzjoni tirbaħ il-minu ħafna bluff forsi u tirbaħ fuq il-bluwa u tiżreġ ħafna. Li jew l-istorja tal-ġlek. Imma meta tmur lura hija antika ħafna l-istorja, mbagħad meta bdejt infittixhom. Għattaw aħna ħsibt li daw kienu jafu kollox, però minn x'imkien ġabuha. Mbagħad bedew jidħlu l-ħrejjef umoristiċi hawnhekk bdejna naqraw, jew jinqrawlna jew jinqraw minn fuq il-radjijiet ta' Fra Modest u bdejna anke nqabbluhom ma' nies fil-komunità. Aħna ma kellniex patrijiet, xorta konna nsibu mezz. Konċettu Marinton, kull komunità għandha l-konċettu Marinton tagħha kienu simpatiki ħafna li ma jgħoddux mingħajr xulxin imma dejjem ishom
moħħhom biex jiġġieldu hemm ħafna minnhom. Ħafna minnhom. Wensu Rosi oħrajn, koppji li qishom Wensu Rosi meta jibdew jikbru naqra, ħajja ma tkellemx iżjed. U Don Camillo daħal meta beda deħel it-television. Dak ta' film ta' Giannino Guareschi, film tal-1945 isu wara l-gwerra li kien hemm ħafna Don Camilli, dak il-qassis jew kappellan nervus. U għadhom sallum, u għana mill-ewwel jagħtu timbru, isa dejjem inqablu jew ma xi karattru li qrajna jew ma xi karattru li qed naraw. Kull darba fuq l-iskrin kienu ċari ħafna dawk il-films. Il-letteratura klassika. Jiena kont xortjathom hemm isir kien jaqraw ħafna, imma l-istess mhux ħajruni ktieb. Dejjem jirrakkontawli u mill-letteratura klassika mbagħad mill-istudjaw huma mill-iqraw biċċiet imma kienu jgħidulna. Nagħmlu osservazzjoni. Mela le? Ir-review xi dak iż-żmien. Ija, Meta konti verin, niftakar ħafna stejjed għal intom ir-review. U naħseb anka l-anzjani li kienu jirrakkontawli, jiena kont ikun għand in-nanna. Kwid dak il-ħin. Mhux qed immeri li qattejt inti ta' qed esperjenza. Le, anzi, Però aħna konna nġabru għadu r-review. U ma tistax titnifes għax dak itkompli. U dan istejjed ta' barra, u dan istejjed ta' barra Don Quixote, eċetera, eċetera. Ħafna drabi mir-review tal-libju. Jien dan qasam. Kienu jagħmluhom dawk ukoll. Alright. Ir-review kien hemm il-programmi ta' tfal. Dak iva. Dak iva. Ġieli mort rajt fuqhom jiena. U għadnejda b'rispett għajda u n-nies, ġifieri meta konna tfal aħna ċalata ġifieri bżonn. Żgur, dak il-ħin tal-erba'. Għax l-ewwel konna mmorru ġlieda nixtru l-ħobb. L-ewwel konna mmorru nixtru l-ħobs, ruxma ta' tfal il-forn. U dejjem tgħidli kemm domtu. Żgur. Il-television kien jibda tard. Fis-sitta. Mhux bħallum it-tfal tiegħi kienu anke filgħodu jixalulu biex jaraw skola di pulizija u dan. U studju għat-tfal, eżatt. Ġobot il-television Kont u eżatt, għax l-ewwel konna mmorru niġru ġirja il-forn. U minn hemm hija almenu tiġi kien hemm muċċu miċu ta' Brer Rabbit dak iż-żmien. Kienet għax imbagħad indunajt in-nanna kellha enċiklopedija. U l-istess kienu tradotti għal Malti. Issa ħafna minnhom ma jistgħux imħabba jridu jkunu politikament korretti għax issemmi pereżempju xi ħadd taż-żien. Ma kellha enċiklopedija sħiħa tagħhom Brer Rabbit kienet. U naħseb ir-review xi nagħmel fi-żmien tiegħu kien anke fil-pjazzett. Mal-arbli. Ma niftakarhomx jiena dawk imma. Lana niftakara ħadd filgħodu. Qabel it-television kien Il-television dam ħafna ma daħal. Naħseb meta jekk ma nistejra żballi raħal daħal meta niżel l-astronaut fuq il-qamar. Bdew daħlu s-settijiet u fil-każini. Għamlu kien hemm grupp ma nistax niftakar l-isem u għamel prezentazzjoni il-Sir James Cavalier huwa proġett qed iduru anke l-iskejjel jismu Ready Future li jippreżenta u ġablek il-mod interessanti ħafna entertaining ħafna il-mod kif kienu anke jagħmlu il-ċertu ħsejjes. Inti tista' tgħidilna aktar. Din hija Londra, George Duker minn Londra. Il-pjazza ma niftakarix lejjena. Thank you, grazzi. Li niftakar nartaħat lana, kulħadd riħa ta' stuffat, għaddej u riħa ta' kollox, għax kien ikun hemm il-forn, kulħadd ġej bil-affarijiet, bid-dixxijiet. Di konna nisimgħu, li konna u gost. U teacher ma kienx tlaħħaq u bir-riga. Ta' Donedi.
Eħe, u Dak kien. iż-żmien ġifieri. U issa dan kienu jipinġulna bħala bnidem daqxej miġnun, ma kien ġentili, kien ġenerus, li kienu jħallulna barra li u kien jagħmilhom daw l-affarijiet għal dik ix-xebba. Jisom kienu jituna kemm nifilħu ta' tfal. Mhux ma konniex nuħdu gost bihom kieku ta', imma kienu jituna sakemm jisom minna li jom ħanajdulhom daqshekk illum. Bat tiskopri wara. Li dak kien ċentriku jiġri kontra l-mitna. Iżgur reġgħu daħlu l-ġganti hawnhekk għax il-mtieħ ħasubhom ġganti. U ħafna mill-istejjer klassiċi kienu jtulna biċċiet minnhom, ma tistax tajt l-istejjer kollha ta' Don Quixote imma biċċiet kienu jgħidulna minnhom. Issa meta semmejt ma daqsxejn ta' break qabel nibda, meta semmejt il-Malti Standard konna żgħar. Meta ġejt biex niġbor daw minant il-parteċipanti, ħassewhom komdi kulħadd kellimni bid-dialett. Issa jew għax kienu meta jiena sab jista' jgħidli, ta' daqs meta ħadd ma jitkellem bid-dialett kollha bil-Malti Standard u meta tkellimhom waħidhom ikellmuk bil-Malti Standard, meta jkunu grupp u mbagħad li iftaħlu u ħadd gost għax ħassewhom komdi. Għax għall-ewwel ta' meta mort niġbor minant waħda jew wieħed individu sibda xejn diffikultà. Bdew jistħu li jibżaw li jibdew jistħu mhux bil-mobile, mhux bil-computer. Jew li nirrekordjhom, jew li jieħdu żball, jew li ma jiftakrux. Meta mbagħad ġbartum bħala grupp, hija mbagħad reġgħu marru fit-tfulija, ħassewhom komdi, jagħmlu kuraġġ ifakru l xulxin li bdejt nieħu gost li ma tantx varjaw li bdew jaqblu. U bdew jaqblu wkoll ma dawk l-istejjer li kont nisma' anke minn tizzija Tommi. Li ma kienx hemm daqshekk varjazzjoni, żammew ħafna, kienu ħafna lejali ma l-istejjer li semgħu. Imbagħad jew forsi jexrawni tamparhom ma nafx. Tħalt mal-grupp imbagħad, imma ħassew ħafna komdi, anke intom naħseb meta għax meta qiegħed fil-grupp tar-Rakkont Ħaj. ħafna drabi jew kellmukom bil-Malti Standard. Ma jkollhom kamera qudiemhom huma jitkellmu għal-rejt. Eħe, bil-Malti Standard, meta ma kien hemm naħseb nitkellem bid-dialett, xi waħdiet. Dik iva, eħe. Għax jiena naħroġ il-karattru tal-imqabba f'terror, jekk qed nitkellem fuq il-maqba, mhux hekk? Li ħaġa naturali, dik ħaġa sabiħa. Ma mhux kulħadd jitkellem bid-dialett, hemm pertonina li ħanarawha iktar tard dik dejjem niftakara bil-Malti Standard titkellem. Issa jew kienet midħla tal-Knisja. Għax niftakara dejjem il-Knisja di jew il-qniepel isa sagristana kienet. U naħseb anke ċerti pożizzjonijiet. Kienet fil-Legion. U l-Legion, u għolja Ġulja fil-Legion kienet, imma meta tkellmitni u rrakkontat bil-dialett. Bil-mawweġ konna ngħidu l-ewwel. Wara l-break biss l-istejjer tal-assurd. Smajt ħafna minnhom. Waħda minnhom tal-Borma tal-Fuħħar. Nafx ta' qatt smajta Matthew inti. Marret kien hemm koppja marru jisselfu borma minn ġara u meta tawilha lura tawha borma żgħira. U din marret għandhom qaltilhom kif tajtuni borma żgħira. Għabess il-raġa għallu għax li kalla tarbija, borma kbira, u tatik borma zaħira. Għat reġaw marru jistilfu minn għanda u flok tawila bil-borma kbira u borma zaħira. Tawa l-borma zaħira bis. Rrit marret, għaltulom kif tajtuni l-borma zaħira bis? Allah jgħedik mietet il-borma kbira. Ġiri, hemm ħafna jisom daqxej erfin, jew biex jitqub jisu lob bil-klim. Min naxra ta' taħt biex ma għaw jek tiftakru xi waħda minnhom irrakkuntaw ħan nisma' l-ħaddieħor kif kien jgħidha. Da mar f'post dar raġel u qalulu ilha ma tagħmel xita li dak u dak tal-bombar mill-ilma u beda jaħsel il-qmis. Daw kienu jżidu jikluh, beda jiġri u mar jonxora kif raxara bdiet niżla x-xita. Ħafna jisom sitwazzjonijiet. Meta mbagħad bdejt infittex, daw smajtom ximkien daw l-istejjer. Kienu huma l-istejjer ta' Nazredin. Li kienu popolari ħafna.
Dan kien kittieb jew sibtlu bħala Nazredin, ħoġa jew Mullah Nazredin. Kittib satiriku għax fis-seklu 13. Kien filosofu, kien bravu ħafna, ġifieri anke l-kitbiet tiegħu huma mxerdin ħafna. Umoristiċi, ma dejjem dak l-erf moħbi qisu, dejjem irid jagħti dak il-messaġġ naħseb għan-nies ta' dak iż-żmien ukoll dejjem biex iddaħħaq u x'intaqrom titħaq vera. Sibt ukoll qisu impressjoni tiegħu. Però meta bdejt infittex il-kitbiet tiegħu tradotti f'ħafna pajjiżi Arab. Jew ġuħa, kien magħruf bħala ġuħa, anke l-Italja u Sqallija. Ġufa. X'huma meqjusin bħala varjanti ta' xulxin. Ija. Ġufa u ġaħan, ġuħa. Huma l-istess karattru fil-fatt. Imbagħad jekk immorru lura anke il-ġaħan tagħna ġej minn x'imkien, hemm ħafna studji ma nidħolx fiha ma. Ija ma lej Turkija, lek sibt ukoll. U hemm numru kbir minnhom. Dan biex narikom daqsxejn l-ambjent dik hija Perry Street, però aħna ngħidu la triq tan-nofs għax tiġi eżatt quddiem il-Knisja. U din notaw id-djar Matthew tani ġentilment id-Doluri u id-djar l-oħra ħdejhom hemm l-assa li antik bini antik ħafna. Kienu ħajjin ħafna dak iż-żmien li konna qed ntrabbew, dik it-triq tan-nofs dejjem bin-nies u tfal għaddejjem minna u soldati, nftakarthom is-soldati. Għax timqabba mdawwar fejn kienu ta' Kandja fejn kien hemm is-settlement tagħhom fejn kienu stazzjonati tal-IRF fuq il-merit quarters kienu jgħidulhom u kien hemm ħafna nies milli mqabba jaħdmu magħhom. Kien jiżlu s-soldati isafru minn dik it-triq ftit ftakarthom għax imbagħad telqu. Penny Joe u l-ommiet jgħidlu dħol il-ġewwa fil-xebbiet għax kienu joħorġu kollha, kont tisma' xi waħda tgħajjad. Ma kien hemm min iżżewweġ soldati Ingliżi minn dik it-triq. Ma nafx, għandi l-impressjoni. Kien hemm imbagħad il-pjazza kienet bil-ħwienet tax-xorb u hekk ħalli jkunu jistgħu fil-għaxija jinżlu. Din mbagħad il-pjazza min-naħa l-oħra biex nuri hemm kappella ta' Santa Katarina. Dak huwa sede ta' każin. Biċċiet insomma, biċċiet almenu qed nara s-sema, almenu fiċ-ċentru m'hemmx binijoli li jagħti. Issa, mbagħad jibdew meta ltqajt ma' daw il-parteċipanti bdew ir-rakkonti tar-raħal ukoll. X'inha ta' bdejt insaqsihom ċerti affarijiet minn fejn jiġu trabi. Kollha, meta ħnina. Din kienet kappella bej Żurriq l-Imqabba u l-Qrendi, post mitluq ħafna, issa rajt irrestawrawha. Imma kienet post ideali, hija restawrawha, sabiħa issa, minn għalija l-istaħi, almenu l-lapida meta ngħaddu minna. Doris Camilleri rrakkontat li kienu daqsxejn xortijat, il-missier kienu mur ġibhom il-trabi. Kienu mur iġib it-tarbija wara li jimxi sal-kappella kien hemm bogħod bil-Imqabba sa' Qrendi. U tinżel il-Madonna u ttielu f'idejh. U anke l-mod kif qegħdet tirrakkontali u hekk hemm ċerta għoża hekk speċi qabad mieqra dak il-ħin. Qed malajr ġibhom malajrek u din hija tal-ħniena. Ifhem hemm naqra forsi jista' jkun hemm meta kont mbagħad farfart u bdejt immur bir-rota ħlifna mrati ma kienx hemm ġifier fil-fors kien jiġu minn hemm it-trabi. Issa rranġaw issa bid-dwar u kollox. Ma tibda tifhimhom, meta tikber tibda tifhem iżjed l-istejjer. Mbagħad, però mort oltre. Marta żgad kellha missiera mill-Imqabba ma Mari qod ħalluqa. Għalt li hemm missieri minn tal-Ftajjar. Min iġibhom it-trabi, kien hemm il-kappella tal-Ftajjar li tinsab fwiet il-knejjes kienu jgħidula tal-Ftajjar għax kien hemm qassisa qassam il-Ftajjar il-foqra minn ġo fiha.
Mbagħad tfal imwildin wara fis-sittinijiet u fis-sebgħinijiet li ma konniex nibilgħu kollox. Marja Gali qatt li jiena bil-vapur ġejt, għalula, insomma. Naraw naħseb ta' wara hemm tal-ftajja, daw huma il-kappella tal-ftajja. Jieku naħseb mit-triq kienu jġibuha mit-trabi. Dina il-fejem u il-knejjes għadhom hemm, qegħdin mhux restaurati biss imma qed tinfetaħ kuljum ikun hemm instagrament. Sinjuri, dawn niżilt il-frażijiet għax waqt li qed jirrakkontaw mingħajr ma jilbew niżlu joħorġu ċerta frażijiet. Is-sinjuri xtraw l-foqra baqgħu jaraw, minn fejn smajta. Ġulja Giga qalt li naħseb għal kitaw kien jgħidulna s-sajda, is-sajda kienu jiġu tal-mużew u dejjem jirrakkontawlhom l-istejjer ħafna minnhom biċċiet, minn ftakar biċċa, juru l-film eħe. U mbagħad jiftakru xuxin. Fil-karnival jiġi maskarat, joqtol il-mara u jħalli tfal. U anka bdejt n-nizzel, meta jkunu qegħdin jilagħbu l-wieq. Nistaqsejthom il-wieq x'inhi? Il-logħba tan-noli, kif nafu għan-noli llum, ma raġel tiegħi mhux noli, qatt ma jaffa noli, ma l-ħarba kienu jgħidu. Mistoħbija. Il-mistoħbija. Għandna noli konna ngħidu, imma l-wieq qatt ma smajta. Tiftakara? U l-wieq. Għax naħseb x'in jagħtu wieq. X'in jagħtu ħabtu mal-ħajt. Għannoli, wieħed per eżempju imur jistaħma kulħadd. U wieħed minn isu il-logħba qiegħda f'idejh jipprova jfittixhom. U kif isibu xi ħadd imur iħabbat wieq. U x'jgħid? Jgħid wieq mal-ħajt. Ħabbat, aħna konna ngħidu bija, 1, 2, 3 bija jew xi ħaġa. tkun bija. Tkun bija. Il-ħarba u koll, inti bija, pero anka kien jekk taħżejn, per eżempju rajtu hemm. Eħe, taħela inti. Tafalli għandna ngħidu 1, 2, 3 bala galetta. Ejja, konna bella galetta, bella galetta. Bella galetta. Għatma smajta di. Jien iżżejtu. Rajt, u kien hemm xi nies. Ġoni, u ma jkunx hemm ikunaw. Xammejt ħażin. Nagħtu daqqa fejn. 1, 2, 3 bala galetta, bala galetta, bala galetta. Doris fil-fatt omma miż-żejtun. Tittajdu ċerti affarijiet. Bija, intom bija, kontu tajdu. Anki bella l-għola. Bella garotta. Insomma, semmew ħafna anka bħala ħarba, ċappellu, ħafna l-lob tagħhom. Issa dejjem beżżawna. Sejjer biex beżżaw l-tfal. Il-bellija kienet magħrufa ħafna, ma tal-bir. Però meta staqsejthom x'impressjoni, istess dawk mingħajr stampi xejn. Illum faċli titla' Google għalek u tagħmilha tivvinta stampa. Ma tiftax l-għadu tal-bir għax titla' l-ballija għalik. Nina kienu jgħiduli imma kont imur noqgħod najjiba. Kienu jippruvaw beżżawni. Morimla, għadela mill-ballija. Meta saqsejthom l-impressjoni tagħhom min jgħid li mara nofsa ħuta manda li dej min jgħidlu forma ta' serb. Jidem immaġinajta xi ħuta kbira. Kienu jħallu ħafna fl-immaġinazzjoni ta' tfal. Tal-biża. Michael Mifsud irrakkonta li mbagħad kif biex tiġbed it-tfal li kienet issafrilhom di. Issafrilhom hekk imbagħad jiġu bil-mod ishom ipnotizzati. U mamma qalilix dik il-kelma. U mbagħad x'intarhom iċċassati tiġbidhom lejha. Il-ħerża kienu baxxi il-ħeres tal-bir anke fl-eliqi jekk ma jkunx fl-art ukollu. Kienu jużawhom il-ħin kollu daw il-bir. U l-bjar l-antiki kollha kienu bjar fondi. Eżatt. Forma ta' ampira jew kollu ma xerba djar. Ejja. U Doris Kamilleri marret oltre. Naħseb kellhom dik jisom safety valve jew ikunu preparati ħalli jekk jistaqsuhom xi ħaġa tfal. Allura jekk torqod il-bellija x'jagħmlu? Dak kellhom is-sarangu li kien ir-raġel tal-bellija. Kien jbeżżawha bis-sarangu.
Di l-mara miż-żejtun ġiet, issa ma nafx forsi hemm xi. Di l-mara kellhomha miż-żejtun u kienet tgħidilha ħafna kliem. Tal-ballija nafa minn dejjem li tal-bir. Issa dik ta' Sarangu. Ħalli jekk torqod il-bellija jkun hemm ir-raġel. Sarangu raġel irqiq, maħmuġ, hekk xi ħaġa. Fil-fatt fi żmien, issa tu kien hemm wieħed skużi kien jiftaħ il-drainage u kien ismu Neriku. Kien jgħidu ġej Sarangu bil-qasab. U di miż-żejtun kien, omma miż-żejtun kienet anke ċerta kliem qalthom li. Sarangu hekk nafa raġel irqiq maħmuġ. Forsi jagħmlu konnessjoni għax jiftaħ l jidħol ġol. Jista' jikkonfermaw li hemm ħafna periklu għax il-barrieri niftakarhom mikxufin u miftuħin jiena fejn kont noqgħod il-mentna fis-sebgħinijiet tmininijiet orrejt kien hemm sabiħ, però warajna il-barrieri fit-triq tista' tara il-barrieri u anke tgħaddi issa nbinew ħafna minnha xorta għadha xorta hemm. Għana dejjem beżżawna li ħirsa kien hemm in-naħa tax-xantin, hemm parti fin-naħa tax-xantin mhux għax kien hemm il-barrieri biss għax kienu jarmu kollox in-nies. Allura kien jibbeżżawna li hemm li ħirsa u darba tħalt vera. Qegħdin nilagħbu u nara ħafna kien hemm kannilja kollha irjus u hekk ġifieri ma tkellimx ta' x'kien naqlaqa. Ġifieri kellhom naqra raġun, kienu jarmu ħafna affarijiet. Il-barrieri bekk intradmu l-ewwel bdew jordmu l-iżbel u mbagħad bdew jormu ir-radamu l-mazzkan u trap ġifieri. U r-raġel tal-iskola li kien jiġbor iġġerrew it-tfal jiġġerrew fit-toroq. Da vera kien jeżisti. Dik kien jiġi raġel. Filgħodu ma kien jiġi. Għax kien jiġi ħabbat il-bibien għandek xi tbieli. U kien jixtri jew fnik jew tiġiġ daw it-tfal. Ija, sa ġejja wkoll. Ija, ġejja wkoll dik. Imma tal-iskora fil-ħodu kienu jaraw it-tfal bl-annimali jiċċaqalqu dak min jafx kienu jaħsbu. Għax irid ikun ħaj l-annimal, jekk għandek xi fenek u tiġiġ u xi beċċun mhux se tixra ħaruf. Imma kien jiġi jiġbor minn ġo djar. Kien jixtrihom. U bil-lejl kienu jbeżżawhom bihom biex ma joħorġulhomx. Ġulja Gigo mbagħad irrakkontat dawk kienu kollha familji numerużi biex ma jħorġux fil-bitħa, il-bitħa naħseb kien hemm xi periklu xi bir jew hekk. L-istess ma tiftakar li ma kienx hemm dawl qalt li ħuti warajja qalt li laħquh id-dawl, jiġifieri ħafna mill-istejjer ma kienux jemmnuhom imbagħad ħuta fl-istess familja, kienu jarawhom mwiż distakkati, missierhom kien ibeżżagħhom li jiġi ballun abjad li jidher bil-lejl. Però f'did dar kienet saret xi traġedja. Qalt li jew xi ħadd waqaf il-bir jew hekk. Għadma bin-nar. Mbagħad tara fejn għall-maskarati, Rose Briffa qalt li aħna kien b'Zorro, bil-maskarat jew b'Zorro. Zorro fin-1920, ġifieri il-film ħareġ fin-1920. Mbagħad aħna aktar modern, mbagħad sar simpatku, gustus, ġifieri, imma dak iż-żmien kien kattiv. Zorro kien biex ma jmorrux fuq il-mentna fejn konna noqogħdu aħna fl-aħħar jiena lħaqt l-ewwel sena mal-Bużnannu area. Il-mentna kif nirreferuha li aħna mhix id-dialett għax id-dialett ma nafx ngħidha. Għax meta ssiba mintna ssiba mill-mintna. Mintna ġejja minn intina għax kien hemm il-katakombi u kien hemm le għax kien hemm meta kien hawn l-oqbra u l-ewwel insara. Le ma kienet erja nadifa ħafna x'anke issa nurikom wara kien hemm il-katakombi. Ġifieri taħt dawru hekk isu bħal rabat bħal meta hemm il-fdalijiet Rumani dan l-istess. Ma kienx hemm ħafna djar. U anke ċertu żvilupp ma jistax isir mħabba fihom dawk. Ġifieri għadha erja daqsxejn. Meta kont noqgħod hemmhekk konna nara l-irħula l-oħra, l-żurri, il-xarolla kien vera sabiħ. Issa intela kollu qudiemna. Dawn huma l-katakombi li huma sbieħ ħafna, hemm ħafna fattizzi li huma tagħhom biss.
jifetħu darba fix-xahar. Kienu jbeżżawhom biex ma jmorrux l-hemm, imma ħafna drabi biex kien post ġdid, post mudlam. Jalla ma kienx hemm xi bir ukoll hemm xi bokka fejn Diamond Jubilee Square, kien hemm xi bir u hemm xi bjar u ġwiebi kbar. U jbeżżaw, għaltihom kienu jbeżżawna b'żorro. Jiġi żorro u jħodkom hemmhekk. Jridu jivvintaw xi ħaġa biex it-tfal għax kollox kien jindara. Aħna żorro tagħna ġimgħa kien jaħtafni żorro. Eżatt. U daw insomma l-agape, il-ftuħ. Mbagħad hemm il-biża' affarijiet oħra Amy Camilleri kontat storja din ukoll għandha nies jiġu minnha miż-żejtun. Li diġġat iż-żejtun din il-traġedja x'inhi, u jaħasra kien hemm tifel u bela żerja tad-dulja u miet. Sew daħlitlu fil-pajp tan-nifs, aħna kienu jbeżżawna għaqli titlanna siġra ġożaqna, jiena tant baqgħet impressjonata li waħda mill-istejjer ta' Damask daħlet di fej kisi. Mela jista' jkun għax dan ħabba dar-raġel għax titlarek siġra. Biex ma nibilawhomx. Eżatt. Eżgu. Il-dullija kienet iżgħar. Jien niftakar in-nannu jerfa'hom. In-nannu jerfa' żriera. Jien niftakar li nagħmlu id-dommu. Le jien niftakarha għax in-nannu kien jerfa'ha. U d-dullija kienet iżgħar. Id-dullija kienet żgħira u ħamra iktar, kienet vera tajba. Kienet ta' Malta. Għatina għana minn tan-nannu mill-lalqa. Le, aħna ma kienx tweġġarna zaqna, x'konna jienu tziju konna nqogħdu nisparawhom il-barra, min jispara l-iktar il-barra. Dak tgħaddi xi xieħa. Jekk it-tifla ħsieb. Iktar. Issa mbagħad hemm rakkonti li tant baqgħu impressjonati x-xjuħ tagħna l-anzjani. Meta ġrat tat-Titanic fil-15 ta' April din l-istess l-ewwel ma smajta minn Tizija iju taqta' l-ħaxix mal-minġel. Għax kienu skandalizzaw ruħhom għax saret dawwa kbira. Għax dan kien qal il-kaptan qal li dan laqqas Alla ma jerqu. U tant kienu jew pritkaw biha. Tizija li ma kienx marret skola għaltili u tant impressjonat li kif irrakkontatili anke bid-deskrizzjonijiet b'kollox kan ngħid imma diraċċi film x'għamlet. Għax kellu taraċ minnaw u taraċ minnaw. U b'dinef. U bdiet tgħidli, dik probabbli rat xi gazzetta, fit-tix tal-gazzetta. Il-film, dik huwa tal-film, ir-ritratt li kien hemm tal-gazzetta kien tpinġija fuq il-PowerPoint ma ġienix ċar. Imma għamilt il-gazzetta u għamilta captained by PhD Buffon. Għax tgħix kemm ħadwa kontra il-kaptan. Meta ltqajt ma' dawn l-anzjani, qalu li l-istess storja eżatt bħalma kienet qaltili hi. Ma varjaw xejn minna. Li ħadwa bi kbira n-nies li dan għal did-dawa. Għax Alla ma jistalih. Demek smajta, kemm vera ma nafx. Ma vera blaf kien. Ma vera blaf, jax. U di anka l-mod, meta tikber tibda tajt imma kif immaġina, ħabat ma silġa. Da min jafx minn moħħom x'kien għaddej. Għax laqqas friġis ma kellhom. Is-silġ li kien li niftakar ftit li jiġi naħseb Sur Camilleri jiftakar iżjed. Meta kien jiġi dak is-silġ biex jagħmlilna l-ġelat. Tal-Bezzun. Tal-Bezzun, konna morru bit-tazza biex jimlijilna, riħa ta' bastun tal-kannella. U qablu kien hemm missier, luqa. Kien hemm remissa, kienu jagħmlu l-ġelat. Ma ġemp il-każin. Fis-satej, n-nanna riqda, għajna nġiri biex imur il-ġib il-ġelat. Niftakru dak jiena, ġifieri ma nafx kif l-impressjoni ta' silġa tagħhom x'kienet da tfal meta bdew jirrakkantawilhom. Issa hawnhekk silifili Matthew vera paċenzja bija għandi żewġ rakkonti tal-gwerra. niftakar
li aħna kellna x-shelter ħdejna, fej konna noqgħod per-street, u niftakar darba minnhom fl-lejl wieħed nżilna xi 8 darbiet ġo shelter. Nitilgħu, ninżlu, nitilgħu, u aħna billi konna 6, minna 6 konna, laħaq li nżilna u li kena qajjimni nimxi pass u narġa' norqod u meta ninżlu fil-shelter kien kulħadd jgħod titfal biex ħalli xi wieħed u jien u ommi kienet tgħidlu ħallejt il-wieħed barra ta' aħna u 5 u suppost u jien kien jitla' għalija u nkun qiegħed fuq l-qladba u tad-dar. Smajna l-bombi nizlin, insomma jsafru u kulħadd jitlob. U kien hemm ħafna mart, kulħadd teħokk, u kien jgħidulu l-iskejbel għajdu nsjaġa skejbel. That was il-ħajja ta' dikinhar li konna qegħdin ngħixu. Ma kien hemm flussu ta' xejn, just leave for today, tomorrow we'll see. Fizmin il-gwerra zed fix-xelter nitilqu niġru l-barra, il-ġewwa. Xaħna għamlaw, ommi qatt ma kienet tħallitna noħorġu. Imma bad fil-gwerra l-bib miftuħ biex ma nisimgħu minn dik konna nimmorru barra kont bejna nilagħbu f'titek jiġifieri flimkien. Italija qed ngħidlek ma kontx inħoss, kontx nimmaġina x'jista' jkun hemm, diki. Biex nimmaġina biża tagħha pereżempju. Ma kont nimmaġina. Fil-fatt, l-aeroplani kont noqgħod narhom jitfgħu l-bombi, narhom niżlin, ġifieri ma dakxi. Għandu seppru konna fix-shelter hawn fejn il-gażin għax konna noqogħdu fix-shelter tal-gażin. U niftakar x'kien daq l-errejt. Konna hawnhekk u konna jiena mi konna għandna xogħol tis-subien kien jibżgħu kien jmorru minn qabel hemm mitfel. U di tawrajn għednila li aħna niġu ma' dak li kienu mitu 3 minnhom. Għednila sejrin ta' għaltinni maħammorru sambat noħroġ u morna hemmhekk per tifel tagħhom kien hemm magħna. U wara ftit qalu waqgħet il-Knisja smajnija sewwa. Innu ommi għalli għafrina ħriġna niġru, morna l-Knisja niġru. U mbagħad kien hemm tal-ARP kienu jgħidulhom dik il-ħabta. U batuna l-barraċ għallunna jgħet fil-periklu li sta dan. Kien hemm il-kopla niftakara il-kejżin tad-dawl kien kollu imdendel. Kien hemm statwa tal-Madonna f'kun fis-Sinervi kien qara l-inġalat bil-blast, dak li nista' niftakar. Naf li l-parti tal-Maġġur kienet kollha imwaqqa. Konna rajna l-Dun Giuseppe li għaffillu sejr bis-sagrament lejn id-dar. Dak niftakar. Xibet il-Knisja konna morna, sammi kien nisimgħu l-Qudies San Basilju, għax hemmhekk kien għaret. Daw, grazzi l-Kummissjoni Web tal-Zaza fiħdan Santa Marija, Kondere George Hamsa, qed jieħdu ħafna filmati minn daw. Jien dejjem kont nisma' stejjer ta' żmien il-gwerra li mqabba kienet imdawra, kien hemm l-airdrome u dawk l-irħula tal-qrib ukoll batew ħafna għax kienu bombardjati ħafna mħabba l-ajruplani u fejn kien hemm l-RAF dak iż-żmien ukoll. Minn hemmhekk dejjem xtaqt nikteb xi ħaġa fuq fi żmien il-gwerra. Però għandi daqsxejn ta' anakronizmu, jiena meta kont insaqsihom u nitkixxef xorti ma nafx xorta ħażina hekk id-dokumentazzjoni ħarġet ħafna wara. Mbagħad ħareġ ktieb fuq id-9 ta' April, id-9 ta' April dejjem kien vera attakk kaħrax. L-ewwel ma jsemmulek il-ġuħ. U kienu jisemmu li ma tantx kont tara annimali, ħaġa li tkexkxek għadha s'issa li ma tarax qattus jew kelb barra, ġifieri dan destin tagħhom jien ikun electric kitchen. Kollox, tant kien hawn ġuħ. Avolja kellhom l-eliqi tagħhom u kulħadd għandu tiġiġa, però mħabba l-air raids ma setgħux joħorġu. Issa meta ġejt biex nikdbu, hija storja fuq tifel li kien jara fatat tat-tifla nofsa mejta x'kienet mirduma ħajja u kellha 6 oħra magħha ma kienx jarhom.
Issa kienet orjentata fid-9 ta' April li jridu jagħmlu raħal li rrid inessi l-gwerra li mhux vera ġrat il-gwerra. Però xorta rrid tindaħħal elementi, allura kelli nistaqsi, ġifieri r-riċerka kollha li għamilt jekk użajt farka minnha, però ħadd gost li tallimt. U li kelli naddatta, meta ġejt biex nikteb li tfal mietu għax marru jħarbu l-annimali, kien hemm xi ħadd mill-anzjani ġibit li attenzjoni għalli għax imma għalli l-annimali għalli kienu biex nikluhom. Għalli ħadd ma kien jitħassarhom l-annimali, ma ġej f'diffikultà it-tfal tal-lum se jifhmuha dik il-ħaġa se japprezzawha. Għalhekk kienu jitrabbew. Għalhekk kien jitrabbew, imma kelli naddatta is jagħmilthom eroj tal-li ħarbu lill-annimali. Allura kelli, ifent isa kull żmien fih tiegħu. Dik id-diffikultà li kelli, imma kellu jkun romanz modern. Il-kaċċa fil-żmien. Żgur, jiena nannu kien iftakru jikkaċċja kien jimla l-mejda bil-gamim. U mbagħad meta spiċċaw refal center u ma baqax jikkaċċja. Animal lovers. Eżatt, forsi kien hawn iktar siġar kien jiġu iżjed. Imma iż-żiemel kien Li kienu jirabuhom, mhux bħala per, iż-żiemel u l-bal iktar. Daħħaltu mbagħad benġiltax forsi kien jisirqu xi bajt jew imorru jisirqu xi moża għalhekk, ma ta' tfal imma trid tadatta. Iż-żiemel kienu jaħartu bih, pereżempju, kienu jużaw. Għax trid titimgħu mbagħad fi żmien il-gwerra. U l-bal, għas-sienja. Pero kienu jikaxkxuni meta kienu jgħidu li ma konċ tara annimal barra. U anka ġurdi. Kienu kollha għalihom, kienu mill-karattuni tal-ġebel li ġorru ġebel li karattuni. Bil-bawla kienu. Kollha bawla. Eżempju, hekk niset tal-mosta, hekk talla parti mill-kopla bil-biswiema. Dejjem ir-rampa id-dur mal-ħetanek u dejjem tallaw il-fuq. Jekk hawn xi ħadd li għandu xi varjant fuq daw l-istejjer nieħu gost nisma' anke forsi ta' ġaħan kif il-mod kif kien jirrakkontaw għalilkom. Isek ġaħan qalu ili u ma nafx anke ċerti espressjonijiet jew tkunx ġaħan jew tagħmilx bħal ġaħan. Eħe. Jew is-sabtu, isek ġaħan. Għax ma ħadtux biha. Dina l-esta baqa ħafna, kien hemm ħafna aktar stejjer, hemm stejjer li fortunatament indifnu, però naħseb jiena tawni ħafna l-ewwel rakkonti. Iktar milli kif se tispiċċa l-istorja għamluni dak li jiena li nħobb x'għandi naqra, nażel x'għandi naqra. Anka l-kidba naħseb dit minn hemmhekk jiena jrid l-istejjer tiegħi li jiena grata ħafna lejn daw in-nies. Lejn l-ambjent li trabbejt fih. Illum jaqraw il-ġenituri jaqraw l-itfal. L-ewwel il-ġenituri jgħidu x'sejjer l-itfal għandi dubju serju. U kemm il-tfal tal-lum jaqraw, illum ma tanarhom jien. Era oħra l-lum. U bl-internet? Le, għatnek, Meta tiġi għal-kidba. Minix intaċ mal-le. Jiena ma intaċ ma' tfal, meta tiġi għal-kidba, kidba qed ngħid tfal ta' 10 snin. L-idejat tagħhom fil-kidba anke kittihom titlu fuq xi avventura. X'in l-avventura? Affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' dak tip ta' logħob li huma jilagħbu, ġifieri m'hemmx dik il-fantażija. Hemm ċerta sistema wkoll kif jirrakkontaw hija. Jien ħadd iż-żmien, jien għandi 63 issa, ħadd iż-żmien meta beda t-televiġen f'Malta. Meta f'daqqa waħda rakkonti bdew jispiċċaw. Qed tibgħu qabel konna semgħu rediviewxin, u ħadd budna daqsix ma' rediviewxin, il-familja kollha ġabru ma' rediviewxin. U għandna ħfidu ċerta Rigo, ċerta Belamizzi, semgħu ir-Romanzi. U programm
programmi ta' tfal dak iż-żmien sal. Skużawni. Ma nafx ixmixaw. Skużawni ta' jiena nitkellem. Jifri, jiena għaddi dik tranzizzjoni bej ir-reviewship li għalina kien xaħġa kbira. Il-ġabra tal-familja kien. U kien hemm programmi purament ta' tfal. U f'daw il-programmi ta' tfal kienu jingħadu daw l-istejjer. Mela jien il-formazzjoni tiegħi ħatta nista' ngħid iktar mill-iskola mir-reviewship fuq dal-affarijiet bħala stejjer u affarijiet hekk. Id-dinja tal-lum ma nafx jiena, mbagħad beda t-television. Jien meta nara anke jekk naraw it-television, id-differenza bejn il-cartoons li konna naraw aħna ta' Walt Disney u l-cartoons li bdew jaraw il-ġenerazzjoni ta' warajna. Ġifieri naħseb jiena xi ħaġa trasformat b'riżultat tal-mass media, tal-mezzi ta' komunikazzjoni, mis-smieħ tal-istejjer għal-viżwal. U ma nafx, jiena minix intaċ ma tfal per se, ma nafx x'inhu għaddej minnu teacher, forsi għandu esperjenzi jew ġenituri. Tifhem, forsi jista' jagħti feedback aħjar dwar it-tranzizzjoni. Jien naħseb li kien hemm tranzizzjoni, naħseb li hemm tranzizzjoni. U ħafna tibdilu. Jiena nara mit-tfal tiegħi 3 snin bejniethom ukoll kien hemm differenza li jaraw. U l-mod kif jilagħbu fl-iskola. Il-viżwal. U m'hemmx ħafna ħin, irid naġġel. Aħna kellna il-break kien it-twale tagħna. Jien iftakart l-iskola noħorġu fil-4:45 mill-iskola. Kellna break tal-10 u break twil ħafna fil-offsinar. Ħafna. Il-qari x'su għandu, badallu suq il-qari ir-rakkonta jsejjer għadu għaddej. Minni għasni, ma tistax taqta. Aħna ta' ċertu ġenerazzjoni għandu s-sejjer jom fakru f-sejjer iktar minn għandu. Issa aħna speċi ma kellniex dak il-kodba kollha li għandhom illum, però r-rakkontar, jinek niftakru r-rakkontar mill-fom. Le, mill-fom. Mill-fom. U ċerti stejjer nafuhom. Illum hawn dal-kodba kollha, tenta jinbidlu. Per eżempju, bħalissa qed naqrawlhom il-Misteru tal-Maqluba. Sejna t-nejt tfal ta' 10 snin, mela din n-ambjentawhom, ġifiri illum bil-vizwal. Illum bil-vizwal, ġifiri it-tellalhom turjom il-post fejn. Inġalhom xi kultant nippruvaw nagħmlhom roleplay ukoll biex inti ddaħħalhom iktar. Però sfortunatament issib ċertu m'hemmx interess ta' xejn. ħanajtek, meta qed ngħidu, pereżempju ta' jkollna l-qari, aħna ħanejt jiena ġifieri, jien m'iniex teacher na LSC ġifieri, però xorta nippruvaw anke nesiġu li tfal jaqraw. Jaqraw inti qed tismhom. L-importanti mhux ġast it-teacher taqra l-ktieb. Inti it-tfal trid tara li huma li qed jaqraw qegħdin jifhmuh. U tara li bil-kemm ġifieri ċertu anke kif jippronunċaw il-kliem. Tifhem li verament hemm nuqqas huma moħħhom sfortunatament jilagħbu daw il-gadgets kollha li għandhom jitilqu jiftemu bejniethom ġifieri qed ngħid xejn ta' barra minn hawn jibqgħu lek tard bil-lejl mal-lejl sa tlieta filgħodu għandhom qegħdin jilagħbu. I mean, ġifier qaħseb u wara dik hija realtà sfortunatament. Allura inti fejn hu l-qari? Fejn hu? Kattim stampa qiegħda ma' wiċċek. Daw kienu jimmaġinawhom, meta bdejt imma kif timmaġinaw ġigant. Kulħadd bil-idea tiegħu. Jiena nista' ngħid ġifieri li inħoss ħafna li hemm u f'kull settur mhux fil-Malti biss. Anke fl-Ingliż. U iktar u iktar meta jiġu għal-kidba jibatu immens. Għatiġi invalut mill-medja, mill-television, mill-internet, mill-games. U oħra, waqt il-programm tagħhom, il-programm tagħhom break mir reklami. Ħin minnhom għandek ħin twil ta' reklami. U bad biċċa cartoons, jew biċċa film.
Xillum sar kollox kummerċ. Riklami ta' ġugarelli, riklami ta' il-gadgets, ta' ħwejjex, kollox qed jidħol ta' tfal. Ta' ħelu. Anka dan ma dok il-kartun Ġappuniżi ma nafhmux. Il-kartun Ġappuniżi. Il-manga. Manga jgħidura. Il-manga kif jimpinġuha. Tilħaqthom Matthew għaxseb. L-epoka ta' le. Robotika. Trabbejna għala Walt Disney, trabbejna fil-żmien ta' Walt Disney. Frankament, ġifieri, illi kellu kien jagħti il-kartuns kien jagħmilhom mod uman. Il-karatteristiċi, il-karatteri tal-kartuns tiegħu huma umani, anke l-movimenti, apparti l-istorja umana fiha nfisha. Il-karattru kif kien jipproduċihom Walt Disney, kien uman ħafna, se inqas mossa. Il-kartuns moderni Ġappuniżi, robotika. Però qed jinqataw ta' wkoll, qed jinqataw. U apparti biex ma ngħidux qabel kien hemm violenza mod ieħor, Għaxtarom fil-break, det-tfal, ma jafux xilaqbu, nifsejrin u ċertu tip ta' sfin. ċe, li anke bejnietom biex jirrelataw ċertu aggressività. Tasibhom qed jiġġieldu. Kollu, ġifieri anke waqt il-ħin tal-break tagħhom. Issa min jaf għax l-oskur dejjem kien fil-ħrejjef. Rita, vera ħad gost il-assax najdila. Isa, ġirja l-ura lej li muaddi. Li kien jolqotni li l-istess storja jgħidu ilek ħafna drabi, ma kienix ta' darba. U ma d-dejqekx. U kif għettajt Iva, ma d-dejqekx, u ma kienux jibdu elementi minna. Ġibiri, dik tiskantani, għax jina ġili nejdom l-neputijiet it-tfal, il-istejr u għek. Imma dejjem invarjom, forse għax niddejjaqin nismuħ għal-istess. Imma ma kienu kważi reliġjazament bl-istess elementi waħda għara l-oħra Għax jina meta bdejt naqra l-tfal tijaj, jek naqra l-om kelma differenti, le mux jek, imma għalmenu kontet naqra. Daw li kienu jgħidu li blamment, u bat ikkonfermajt meta ġibta minn ħaddieħor. Ara min kien jgħidilhom ċerta reliġjożità kien jgħidilhom. Eħe, dikki, u paċenzja u ħin. Dik ċertu ħlawa, ċertu taħbil, u leħanini, u jħannek miegħu, u toqgħod kwiet ħanajdlek di. U ta' s-siġġijiet barra, niftakarhom is-siġġijiet barra, dejjem jikber iċ-ċirku, meta jidħol xi namrat, pereżempju siġġu ieħor. U kulħadd jirrakkonta, u jibqgħu nirrakkontaw mbagħad. Għax dak iż-żmien li tissemmiti irrakkontar kien xi ħaġa tal-għaġeb. Anki tisma' xi anzjan jirrakkontar, għax ibni tof kemm konna nbotu. Binti mill-ewwel kif jgħidilek il-kelma tidħol ġo fik, tu firu kien il-bodi. Intom ma tufu xejn. Anki tkellem ma' anzjan għandu fuq it-80. Għatlu għatma niftakar ksieħ daqsek. U l-inta bil-ful tal-lew. U ma kellhomx dak il-ħwejx li għandna ħana, xi flanella. Għalli konna ninżlu għalli bil-banna ħartu għalli ksieħ, għalli kulli kien nida, kulli kien ġluta, kulli kien bidja. Għalli intom ma tufu xejn. Għatlu meħna, x'niftakar jien ta' żmieni. Għalli dummu xejn. Għaleh mu xejn ta' nur il-ħed. Jiena tal-lej għatma ma' ċerta ġurnata li niftakar grigalota kbira meta ħabat l-Anġlu Gabriela u telaj. Dik kienet waħda mill-bord. Kien hemm oħrajn, ġifieri, mhux l-ewwel darba. Le, saru iżjed. Saru, imma jien li niftakar jien u għax viċin tagħna, waħda mill-bord dik kienet. Kaċċa. Le, imma mhux l-ewwel darba li opri tal-baħar tal-awlar San Pawl. Mhux San Pawl biss. Mhux qed ngħid li ma sux Maltemp, imma bħalma għamel nhar il-ħed. Kien waħda kbira ta' biex Siġra dik bekket toqgħod ommi għandha fuq 40 sena. Qatt ma mmaġinat li sa tinqara. Tra poezija. Għax kulħadd iċ-ċipressa tagħna. Ma mmaġinatx flaxija li ġara kien għadu ġifieri ma tqawwix ir-riħ qawwi. Meta ħejja bagħat li qalli tara x'fejdej. Dik siġra taħdejn ommi.
biex ġifiri fija kważi 3 solori, għalat. U sammi xi. Ħafakkarkom sena ilu, għalaw is-siġar u korrew il-nisem ma' mdux Le, mux għadnaħt li ma għamilx, so, veri, jemma kienet waħda kbira. Saħtu ħafna. Le, għax fil-tul. Drabi oħra menu kol. Le, għamel, ksir għamel, rieħot għamlu kol. Ma għadem niftakru su tal-axħar. Jena minix daqsek konvint illi aħna tlifna l-interess li nisimaw l-istejjer u laqqas it-tfal, minix daqsek konvint jien. Naħseb li stajna tlifna forsi hija l-ħila li nirrakkontawhom b'ċerta Li jżommuna. b'ċerta ħila, il-ħila li nirrakkontawhom anki skont metodu jew skont tradizzjoni, dik forsi tlifna. Allora per eżempju meta s-sinjuri hawnhekk jgħidu per eżempju isma' tisma' dik il-frażi u mill-ewwel taf fejn sejrin speċi u tistenna bil-ħerqa il-pass li jmiss. Jew xaddejna minnu. Aħna ħajek. Allora, jisek titħatta ċertu passjoni. Le ma jiena minix konvinti ġifieri li dan huwa żmien biss tal-viżwal u li l-ħila tar-rakkontar hija ħila lin-nies issa ma tintereshom xi żjed li ġifieri n-nies mhumiex interessati li jisimgħu l-istejjer. Naħseb li hemm bżonn u naħseb li hemm lok għal żvilupp kbir u forsi anki għal dan il-proġett ta' dawn il-ħiliet billi nqabdu mal-ħiliet li kienu jeżistu u niżviluppawhom. Ġifieri naturalment mbagħad hemm ukoll il-possibilità li inti jkollok pereżempju vuċi li tirrakkonta u magħha tqiegħed ukoll il-viżwal, imma insomma dawk affarijiet li nistgħu forsi quddiem nesploraw. Rid tinsaqsik jekk taf xi stejjer? Le. Ma jekk insaqsuhom Rejżuri u hekk rejbet iżuri il-sajjieda jkunu jafuhom. Le. Asfur, tajra. L-ora pu asfur u għacċawlun, dak li bl-Inglisi jiġi raven. Ix-xuħ ma jista' jkun ta' jafuha ma xibkien. Kasar Policino jsemmih, imma ma nix stejjer marbutin speċifikament miegħu. Kien komuni daqs kemm hu l-asfur tal-bejt illum. Iċ-ċawla, iċ-ċawl. Jiena għax għal-bidu ħsibtek qed tgħid jew xi ħadd ħaseb li qed tgħid għall-ċawl bħala ħutta. Imma ċawla bħala asfur iswed kien. Naf li kien komuni ħafna. Sa dik hemm espressjoni oħra, qiegħda ħażen daqs iċ-ċawl. Għax kienet Mela. Flok il-bol. Ikollok xi ħaġa. Kienet ma kakka ġifieri ċawla. Qiegħda ħażen daqs iċ-ċawl. Dik l-espressjoni ma. U jien niftakar xi ħwienet. Natalino forsi jista' jgħidilna. Niftakar meta kont żgħir kien hemm ħanut u kien ikollu ġol gaġeġ minnu. Iva. Loret kien jismu. Tal-Loret. L-imqabba. Tal-Loret niftakar isem, ma niftakarx lilu, imma kien jisemmu ħdej tal-Loret. Iva. Kien ikollu ġol gaġeġ, 2-3 suwed. Kont żgħir x'konna noqogħdu fil-qrib aħna. U kien ikun hemm min jixtrihom allura? Le, kienu jkunu tiegħu, mhux għall-beħ. Għax hu grocer kellu, grocer u mbagħad tal-inbit fil-għaxija. Tifhem, il-mara il-grocer matul ġurnata. Mbagħad hu jiftaħ għall-inbit. Tal-Loret, għax kien isem mhux komuni ħafna Loret, l-imqabba. Meta semmejtu dawk il-kliem, forsi ma tantx jintużaw, forsi nixtieq kurżità, iltqajt mal-kelma uħux xi darba? Ija, ma nafx x'inhi, ma nsejt, uħux. Jiena dik l-unika soluzzjoni li sibt il-kelma uħux. Jiena sibta isem ta' għalqa sibta jiena. F'espressjoni smajta. Minni ma nafx, uħux. Le, ma ġibri il-kelma uħux, jiena l-unika spiegazzjoni hija l-plural ta' waħx. Ma jista' jkun. Dawk kliem ma tantx jintużaw. Titfak fl-uħux xi ħaġa, tfak fil-ħabs,
Xi ħaġa hekk, għax huma l-Arab waħx jgħidulu il-ħabs. Il-bur. Titfanix fil-waħx. Kolla. Ma nafx għed nsaqsik ġuriex. Imma smajta, nixtieq naffej. Rita, nżid xi ħaġa fuq li għad inti diġà. Daħħin minnhom inti semmejt illi fil-bidu kienu jużaw ħafna id-dialett mat-tfal. Mbagħad ma baqgħux jużawh speċi bdew jużaw l-istandard. Issa jiena nosserva li illum il-ġurnata insejna dialett, insejna l-istandard u ġejna nkellmuhom b'lingwi barranin. Ejja, mela ġorraħal. Of course. Bdew jitħaltu fl-iskejjel. Bl-Ingliż. Kun għaddejja. Niftakar meta kont l-iskola jiena, is-sekondarja, kien hemm konna ħna nkunu studenti minn irħula differenti u bliet insomma differenti. Kien ikollok pereżempju niftakar każ partikolari 3 jew 4 mir-Rabat kienu. Magħna jew ma' min kien mill-Furjana jew mill-Belt jitkellem standard. Imma kif ikunu bejniethom bir-rabti. Ejja. Bħal-lawċin fuq ix-xogħol. Kienu jitkellmu b'lawxi bejnietom. Iva. Magħna bl-Ingliż. Aħna jisna l-imqabda dejjem tħaltu, għax kien raħal żgħira, allura l-iskejjel bil-forsi tmur barra raħal. Eżatt. Il-Malti standard daħal kemm konna nitkellmu aħna. Qas fit-toroq ġieli. Tadita fuq il-YouTube. Aħna qed ngħidu sakkux veru jew le ma nafx. Għajdu li tridu. Aħna tal-Birgu ngħidu li aħna tkellmu l-Malti tajjeb bit-ti bil-mi, eċċetera, eċċetera. Ġifieri, għaliex nitkellmuh kif jinkiteb prattikament. U fil-fatt li għamilt osservazzjoni l-ewwel aħna ma ngħidux standard, aħna jew bli mawweġ. Tajdu għali mawweġ intom ukoll. Aħna mhux bid-dialett, aħna ma ngħidux id titkellem bid-dialett. Aħna bli mawweġ konna ngħidu. Ma naħseb Jew qed titkellem bli mawweġ. il-propja bid-dialett tajt. Ma naħsibx. Ma aħna bli mawweġ konna ngħidu, dak bli mawweġ. Dialett huwa xi ħaġa iktar sofistikata minn vokali mawġa. Tħaddel bla mawweġ. Dialett għandek prattikament il-sin ieħor. Aħna ma Issa issa qed tidħol iktar il-varjazzjonijiet tagħna huma daqshekk kbar bejn lokalità wara. Se jkun hemm kelma l-ewwel hemm tal li tintuża partikolarment. Però naħseb jiena dialett kelma goffa. Goffa għaliex. Għax m'għandniex dialett tagħna. Mhux se tħallat inti l-isqalli mat-Taljan pereżempju. Il-kumment huwa li fil-Malti l-ikbar differenzi insomma iktar ma kien jista' jitkellem ma l-ikbar differenzi huma fl-aċċent. L-aċċent il-vokali. Iktar il-mod kif tbiddel il-vokali. M'hemmx bidla kbira pereżempju bejn l-isqalli Taljan u l-Piemontis pereżempju. Dak is-sens. Mhux bħal break. Stanzi mhumiex daqshekk kbar, imma hemm differenzi mhux biss fl-aċċent, ġifieri għandek kliem differenti. Li tibqa' tifhimhom mejn ngħidu hekk. Li tibqa' tifhimhom. Le, kull raħal għandu kliem. Ma m'għandniex Il-bur dun tħaddedek. Jien ma nitkellmux dialett, però naraf tal-rendi, taħalluqa, taż-żurriq, narafhom, narfu bniedem il-fejlu. Ħafna mill-ewwel tenduna. It-tombux. Tumbata, għana tumbata konna najdulu, għal-gondalla tumbata. Tawat. Tawat. Mux post li tawat. Il-horn. Però jien naħseb li meta dejt. Jena tali jġbuni dawn l-affarijiet, u fessot fuqhom. Naħseb li meta semmi li it-tal qed jitkellem bli mawweġ, tista' jkun hemm min ma jħoss gost. Le, jimma mhux puti. Le. Iva, imma. Le, aħna mhux nitħattu. Le, stenna, għadni ma spiċċajċ. Sorry. Jiena naħseb illi min juża l-kelma dialett ikun qiegħed jevita li xi ħadd forsi ma jħoss gost jekk tgħidlu li inti titkellem bli mawweġ. Ifhimni.
U d-dialett hija xi ħaġa kelma li tista' tużaha iktar ġenerika. Konna nsaw aħna berraħli. Jew birraħli. Birraħli. Imma għalik reħ. Aħna berraħli. Ejwa, Aħna għaxbirbu fuq l-oħrajn, ta' għajt kelmu berraħli. Medodu, minn telkom d-saltna. Jienek nafa, minn du konti feli ġiviri, illi xaħat li mux mil-biru jew mux mil-belt, u mux merraħa ġdijt. Kien ikellem berraħli. Ekkon għajduru, ekkon, ekkonna nemnu. Essek kux tajjeb, ħazin, fibni. Le, kienaw qasma jisu dak iż-żmien. Li, Kienaw mhux fuq qasam distinzjoni. rispett, ta' Distinzjoni. Kienaw distinzjoni. U raħlejn kienu jgħidu jitkellmu bl-mawweċ, u ma stess jgħidu ma jitkellmu bl-mawweċ, mux aħna, terġa, għattajdek ekkax. Bittu, titkellem bittuf. Xej, insomma, stejjer. Iġifiri, u l-jedna kienu jgħidunna, nitkellmu bil-polis. Kienu jgħidunna, nitkellmu bil-polis. Ma nafx mek jgħid Et fakkarni. Per eżempju, issa jina minn Santa Lucia, issa Santa Lucia belt ġdida. Meta aħna konna nisimaw il-xaħat, melin kont immur ħaltar xin skola, u tippikja tfal tinduna l-mod kif jitkellmu bil-ċertu Ġifiri, li rritnajtina li aħna għax kienet komunita ġdida, għax kien raħal ġdida, iż-żar. Eħe, bil-polit, meta għax għan kon jiddu bil-polit jow, eħe, tkun tista ġifiri kont mill-ewel, tinduna, mill-ewel. Kienet tinsema. Imma aħna ma konniex nafu xaġa differenti. Imma dik li konna nafu biss ġifiri għalina l-fat li trabbejna hemm, għal-kem tħallatna imma ma kien hemm blebda mod li ħa tippikja xi tismhom iva minti qatt mu ħatas ħanit aħna le. Ġaħal ġdid, diversi postijiet. Għax li rritejt imur għasan tal-ġe semmejt pal-mem San Ġwan, ikunu ġejjin. Mistierek kien wieħed minn daw il-kampijiet, għajdilna xaġa fuq. Ma kienx polizija mistierek, kien għassa ma daw il-soldati. Dak għandu stejjer xirrakkonta. Ma nafx s-naħsan għamil sew, għax sen publikaw għadik. Talbuni biex niktiba. Tarrakkont ħaj. Le, tal-gazilliħor, peress li u kien akkanit in-naħa l-oħra, u għandi xie affarijiet ta' żmien il-gwerra meta l-pulizija. Iktar bħala storja. Dana mistieri kien qabel ma laqitni biex ikun jista' jidħol pulizija, kien jaħdem mal-familja Barriera. Meta mbagħad laħaq 18 jew 21 ma nafx kemm kienet iżgur li seta' jidħol pulizija, ħaqqet il-gwerra mal-iktar imur pulizija biex ma mhux soldat. U daħal pulizija. U parti ħafna mis-snin li kien fil-korp, ġifieri kien ikun stazzjonati l-Gudja. U l-Gudja kien qrib ħafna l-airdrome, l-aeroport, insomma. U mela darba kien waqa' aeroplan u l-pilot baqa' ħaj, Ġermaniż, u bagħtuh ħassa miegħu. Wara li dan xi ġurnata għandu dal-aeroplan ikisser dal-aeroplan, iddeċidew li jieħduh l-assa tal-Gudja u ma ħallewx imur id-dar lill-missieri biex jibqa' assa miegħu. Meta waqt dak il-ġranet li kien jagħtem, dan il-pilota ħamija biċċa majka tal-aeroplan u missieri kien akkanit ħafna tal-gazin tal-Madonna tal-Ġilju taħ
stampa ta' santa kbira u dana engrej marrax Naqqaxa. naqqaxa fuq din il-biċċa Malta. Jina rajta. Impressjonanti, konġi kontu rejtilna. Rejtilu. U għadandi, issa, missieri kien ma tal-ġilju, u għammi għad ma Santa Marija. Allura, aħna l-aħwa u koll biċċa. Mil-bidu, meta għantajt ma ta' rakkont ħaj u ftemna nitkellmu fil-barriera li għadha fidejja, barriera tal-odda, mhix bil-magna, għadha għandi ġifieri. Kelli ħsieb għattilhom nagħmlu din il-ħaġa ta' missieri. U bat tkellim magħhu għallu li dawk tajthom dik. Dik tagħmel dik. Għalhekk għadnek se nippubblikawha fil- Basta tkun dokumentata. Imma issa ħarġet qabel. Tawra x'għamel? Tukżawniex.